Il-ftejn bejn l-Unjoni Ewropea u l-Azerbajġan tħabbar wara l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen zaret il-kapitali Azerbaiġana Baku għal tahdidiet dwar iż-żieda tal-konsenji tal-enerġija lejn l-Unjoni Ewropea. Dan il-bil li huwa maħsub biex ikabbar l-importazzjoni tal-gas naturali Azeri għal millan 20 metru kubiku fis-sena ftem ’ ta' 15-il sena, għandu jnaqqas id-dipendenza tal-Unjoni Ewropea fuq il-provvista tal-fuels importati mir-Russja. Von der id-deskrivit li l-Azerbajġan bħala siħe pewlini fl-isforz tal-Unjoni Ewropea biex ma tibqax dipendenti fuq il-fjuwlis fossili russi. Infatt, fi Brussel qed jikber l dwar il li tiqaf għal kollox il-fornitura tal-gas russu wara li beda jisir xogħol ta' manutenzjoni skedata fuq il-pipeline Nord Stream 1. Dan wassal biex il provistati għaf. il xogħol fuq il-katusa tal-gas bejn ir-Russja u l germania għandu jibqa' għaddej sat il-ġimgħa, imma l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin russu qal li l-futur ta' dan il-proġett huwa marbut ma' sanzjonijiet li qed jiġu posti kontra Moska. Ir-Russja qed tiċħad li qed tuża l tal-gas bħala arma kontra l-Unjoni Ewropea. Iżda fl-aħħar il-provvisti Russi ta' dan il-fjuwil lejn l-Unjoni naqsu b'aktar minn 60%.